ta' 2 fil-għaxija d-deputat Laburista Joe Mizzi ħabbar li kien talab l-Awditur Ġenerali jinvestiga l-kwistjoni tal-sarat fl-estensjoni tal-Power Station tal-BWSC. Tlabt l-Awditur Ġenerali biex l-Awditur Ġenerali jidħol immedjatament f'dik kwistjoni tal-estensjoni tal-Power Station għaliex ma jistax ikun hemm daw il-problemi kollha u jiġu jgħidulek li dawn huma normali u huma xejn. Id-deputat Laburista għalli hemm bżonn xi ħadd indipendenti li jinvestiga x'qed jiġri. U dan għaliex sa issa min kien involut fl-għażla tal-Power Station li taħdem bil-heavy fuel oil l-iktar żejt li jinġess qed jispiċċa jiddeċiedi huwa fuq din il-kwistjoni. Dan huwa biss konflitt ta' interess, sahaq Joe Mizzi. Mhux aċċettabbli illi min għamel l-specifications u ħadd deċiżjoni jew xi jażel illi mbagħad jaraw mal-affarijiet li huwa sewwa ċertifikhom huwa li huma sewwa hemm konflitt ta' interess. Id-deputat Laburista żied li l-fatt li qed jingħad li t-turbina kellha tittella barra biex jissewwew il-ħsarat fuqha ifisser li ser ikollna power station taħdem b'turbina second hand. Apparti minn hekk magna numru 8, il-kondenser u s-sistema tal-exhaust għad għandhom il-problemi. Iżda skont l-istqarrija tal-Ene Malta dawn il-problemi huma normali. Semmi li jekk hawn xi ħadd jien li jaqlawlu s-sinderħed tal-magna, jaqlawlu l-pistin tal-magna, tagħmel l-ilma, jidħol ilma fis-sinderħed u li din hija normali u xi ħaġa ġdida. U ti tipprova tbellaħħa li poplu Malti Ghawdxi kollu. Joe Mizzi fakkar kif fis-26 ta' Settembru l-Ministru Tonio Fenek kien qal li fi żmien ġimagħtejn l-Ene Malta kellha tieħu l-estensjoni tal-BWSC f'idejha meta kien diġà jaf bil-problemi. Biex wara l-istess Ministru ammetta li kien hemm ħsarat li kawża tagħhom il-Power Station kienet ser tittardja biex tibda topera u minflok ser jerġgħu jinxtelu partijiet ikkondannati mill-Power Station tal-Marsa. Joe Mizzi temm jgħid li jemmel li l-Awditur Ġenerali għandu jidħol immedjatament fil-kwistjoni għaliex ma jistax ikolli minħabba li l-Gvern qed iwebbes rasu il-pajjiż jispiċċa jġorr spejjeż kbar li jkollhom jitħallsu mill-familji Maltin u Ghawdxin.